10 kunsili lokali li jiffurmaw parti mir reġjun Punent se jkunu qed jibbenefikaw minn skema li għandha lan li tippromovi u tqajjem kuxjenza dwar l-importanza tal-qari fost it-tfal. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tal-Ktieb 2024 ġie spjegat li din l-iskema setejn biex jitħejjew programmi interattivi fejn fuq kull lokalità flimkien ma' xi jaqdiet u skejjel primarji jittellaw attivitajiet bħal puppet shows, makkjetti b'forma ta' forum theater, laqat ma' awturi u inizjattivi edukattivi oħrajn li kollha jwasslu messaġġ pożittiv favur il-ktieb. Fil-fatt kellimna ma' sindku ta' Żurriq li spjegat l-attivitajiet li qed jitħejjew għad-data tal-25 ta' April. Fil-25 ħajkunaw l-Liberja normali miftuħa, imma niftħuha u nistiednu n-nies biex jiġu ħajkunaw poeżiji, kodba li jaqrawhom l-awturi stess, makketti. U aħna bħala Kunsil Żurriq għandna kodba tal-Brejl, allura nħeġġu li forsi għandu xi diżabilità jew hekk, ikun jista' jiġu jaraw jużhom. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli laqgħet b'sodisfazzjon din l-inizjattiva li se tqajjem iżjed kuxjenza u għarfien fost it-tfal dwar il-qari. Qalet li l-qari għandu jkun rutina ta' kuljum fost it-tfal u għalhekk għandu jsir dak kollu meħtieġ biex titrawhem iżjed mħabba għall-ktieb. Ftul ta' ġimgħa diversi attivitajiet u inizjattivi qed iħeġġu l-itfal sabiex ikomplu jaqraw. Qed iħeġġu l-itfal u jagħmluhom konxi kemm hu importanti l-ktieb għaliex il-ktieb jgħin l-itfal jiżviluppaw b'mod holistiku u jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom b'mod inġenerali. Minnaħatiw il-President tar-Reġjun Punent Sandro Azzopardi qal li l-għan ta' din l-inizjattiva hu li bħala reġjun jissaħħaħ l-aspett edukattiv fost it-tfal residenti fil-lokalitajiet rispettivi. Spjega li minkejja li diġà hemm libreriji pubbliċi għad dispożizzjoni tal-pubbliku dawn se jissaħħu biżjed għarfien ħalli eventwalment dawn il-libreriji jintużaw iżjed. Il-lokalitajiet li se jibbenefikaw minn din l-iskema huma Ħażabbuġ, is-Siġġiewi, Ħalkirkop, l-Imqabba, il-Qrendi, Ħalsafi, iż-Żurriq, ir-Rabat, l-Imdina u Ħaddingli. S'dan it-tant aktar kmini l-ġimgħa filgħodu saret attività oħra brabta mal-Jum Dinji tal-Kodba. Fil-fatt il-Kunsill Lokali tal-Birgu permezz tas-Sindku John Boxall qassam numru ta' kodba lill-istudenti tal-Iskola Primarja tal-istess Belt. Dan bilan li tkompli titnissa l-kuxjenza dwar l-importanza tal-qari sa minn età żgħira.